Il-Gvern kellu taħdidiet mal-Kummissjoni Venezja fih dan il-Kunsil tal-Ewropa li tinsab f'pajjiżna fuq talba tal-Gvern sabiex tagħti pariri dwar kwistjonijiet kostituzzjonali u legali dwar is-saltna ta' dritt. Wara li f'Settembru il-Gvern iltaqa' mal-Kumitat Libe laqa l-parir ta' dan il-Kumitat u marant il-Kummissjoni kif ġieli sar għal rakkomandazzjonijiet dwar is-saltna ta' dritt. Matul laqa li damet sija fil-Ministeru għas-Saħħa, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici iċċaraw kull kritika li seta' kien hemm fil-gazzetti barranin u spjegaw kif jaħdem il-Parlament Malti. Huma ddiskutaw ukoll il-possibilità li l-membri parlamentari isiru full-time u kif il-Gvern daħħal sistema li bija jinħatru l-ġudikanti li hija trasparenti u toffri sistema ta' kontabilità lill-ġudikatura. Id-Deputat President tal-Kummissjoni Venezja Herdis Torgestodir fissret kif il-Kummissjoni laqgħet it-talba ta' Malta. Żiedet li lan tal-Kummissjoni mhux li tindirizza każijiet speċifiċi ta' korruzzjoni imma li tħares kif is-sistema tas-saltna ta' dritt tista' titjieb. Fissret kif żewġ sissien ewlenin f'demokrazija huma trasparenza u l-governanza tajba. Fit-tmiem id-diskussjoni, id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn se jaħdin il-laqgħa bħala waħda pożittiva u qal li l-Gvern se jkun lest li jisma' l-esperti tal-Kummissjoni u eventwalment jilqa' s-suġġerimenti tal-Kummissjoni Venezja jekk se jgħinu biex ikompli jissaħħaħ il-pajjiż. Jiena jidher li kienet laqgħa pożittiva ħafna ġifier il-Kummissjoni fehmu li hemm ħafna affarijiet li qegħdin jingħadu li jista' jkun mhux neċessarjament bbażati fuq veritajiet u allura rridu wkoll il-parir tagħna u naħseb dan huwa is-sabiħ ta' dil-Kummissjoni li hija Kummissjoni oġġettiva, mhix Kummissjoni li għandha xi aġenda politika. Aħna bħala pajjiż, bħala gvern għamilniha ċara illi aħna nixtiequ nkomplu naraw il-pajjiżna jimxi l qudiem. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici qal li l-Gvern għamel qatt ta' riformi importanti fil-qasam tal-ġustizzja fosthom il-bidla fil-ħatra tal-ġudikatura, iżda l-Gvern huwa kommess li jkompli jsaħħaħ lil pajjiżna. Jien aħna gvern li fejn jidħol il-qasam tal-ġustizzja riformajna biddilna, għamilna ħafna riformi, illum tkellimna pereżempju dwar riformi li għamilna fejn jidħol il-ħatra tal-ġudikanti kif qal id-Deputat Prim Ministru. Dawn huma affarijiet li se nitkellmu dwarhom ma x'għamilnihom. Kieku ma sarux dawn huma avvanzi li kieku rridu qatt iridu nagħmluhom. U aħna dawn huma affarijiet li wettaqna. Però aħna disposti nisimgħu u nieħdu opinjonijiet dwar kif nistgħu nkomplu ntejbu. Il-Kummissjoni Venezja li tinsab f'pajjiżna għal jumejn sħaħ se tkun qiegħda tiltaqa' ma' istituzzjonijiet diversi u s-soċjetà ċivili. Fi żmien xahrejn jew aktar, il-Kummissjoni mistennija tlest ir-rapport tagħha u l-Gvern jimxi mar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni.